Għalfejn sirt patrun? Sirt patruna għax il-kurzita jelbitni. Kien hemm sens kbir ta' komunità tal-patruni u rrid li nkun parti minnha. Illum il-ġurnata kollox fast mill-fast food, fast fashion, ngħixu 15 seconds at a time fuq TikTok. B'fdaqa waħda hemm podcast li inti tista' tara repeatedly. Imma hija satej, hija 3 sigħat, hemm id-debt. Qed jistaqsi mistoqsijiet li kulħadd trid li jiġu mistoqsija. Allura why not? Pero naħseb li iktar raġuni importanti li ġelitni nafas dik il-buttuna biex nissottoskrivi bħalma jenfasizza ħafna John u naqbel miegħu kompletament. Għandna nuqqas kbir taħseb kritiku. It-tip ta' taħdidiet li John ikollu ma' diversi nies huma ta' valur enormi għas-soċjetà Maltija u għalina. Il-fatt illi meta ssir diskussjoni issir fil-fond u mhux b'mod superfiċjali u naħseb li dak jagħti lok ukoll ħafna għal ħsieb liberu. Jeduka lin-nies li għalkemm persuna ma taqbilx magħha xorta tista' tiddiskuti. Diskussjoni profonda, mid-lok ta' jekk xatt provi ħarf il-mistaqsija. Terġa' ddur, terġa' saqsih sakemm tieħu risposta. U naħseb li John l-istil uniku tiegħu qed immiss ma' ċertu nervi li ħadd ma kien qatt miss qabel. Aw bżonn li ħafna iktar nies jibdew jisimgħu u jappoġġjaw il-podcast. Finalment, titil flus man biex tagħmel anything. Għal xi ħaġa li qed nieħu ħafna sigħat ta' knowledge minnu, ħafna sigħat ta' entertainment kultant ukoll. Jien personalment rajta worth it. Frankament imbagħad you have to put your money where your mouth is. U jekk jiena qed nieħu pjaċir u qed ningawdu qed nitgħallem, jekk irid tiżjed, mela da mhux qed ngħidu eluf, qed ngħidu ftitu.